Il-Ministru Chris Bonnet issa qed jgħid li hu jaqbel mal-abbozz imressaq mill-Partit Nazzjonalista li jagħti protezzjoni lill-ambjent fil-Kostituzzjoni tagħna, għalkemm fl-istess nifs qed jgħid li l-problema hija dwar ir-rimedju. Bonnet għamel din id-dikjarazzjoni l-għada li fil-Parlament flimkien ma' sħabu kollha tal-Gvern ivvota kontra li l-ambjent ikun dritt protett fil-Kostituzzjoni. L-ewwel artiklu hija dikjarazzjoni għal protezzjoni tal-ambjent bil-Kostituzzjoni. Dik tista' tiġi rranġata, però by and large ħafna minna naqblu magħha. Pressat mid-domandi ta' Net News, il-Ministru tat Traffiku konferma lill membri tal-Gvern litteralment ramew dan l-abbozz tant importanti imressaq mill-Oppożizzjoni. Ir-rimedju l-problema. Però kieku kien hemm preokkupazzjonijiet minn naħa tal-Gvern, ma stajtux tivvotaw favur mbagħad ikun hemm l-ewwel qari tieni qari il-kumitati, ġifieri intom armejtuha kompletament di. Kieku kellkom dawn il-preokkupazzjonijiet ta' vera, ma stajtux imbagħad temendaw. Għax ridtu iskom temendaw intom ġast armejtu din l-emenda. Żgur. Għal-mistoqsijiet tagħna Chris Bonnet wieġeb b'attakk partiġjan meta fil-verità l-Gvern għamel sentejn fil-muta fuq dan l-abbozz, anzi dak iż-żmien kellek il-Prim Ministru l-mhux tal-li m'opponiex tal-li kien jgħid li dritt diġà jeżisti fil-liġi. Abbozz short-sighted mammul bla doċċ mingħajr ħsieb u mingħajr studju b'nuqqas ta' kompetenza legali li ġie ppreżentat mill-Oppożizzjoni sentejn. Però issa tgħidu għadix Roberta Bella sentejn ilu kien li dan din l-emenda diġà teżisti. Ma nafx x'inbidel. Ħa nirrispondik. Roberta Bella kien li diġà jeżisti dan l-emenda, ġifieri issa waħda ħażina. Le ħadd ma qal. L-abbozz tal-Partit Nazzjonalista m'għaddiex mill-Parlament wara li d-deputati kollha fuq in-naħa tal-Gvern ivvutaw kontra.